Tul il-jum ta' tlieta l-maġġoranza tal-ħaddiema tal-HSBC ma rrapportawx għax-xogħol u hekk ser jerġgħu jagħmlu matul il-jum tal-Erbgħa. Dik ta' tlieta kienet it-tieni ġurnata ta' strajk hekk kif il-ħaddiema ma daħlux għax-xogħol is-Sibt ukoll. Dan fuq direttiva tal-Union tal-Haddiema tal-Banek wara li l-bank għeddet li ma jdaħħalx lill-ħaddiema fil-bini jekk ikomplu jsegwu l-ordnijiet tal-Union tagħhom. F'kummenti ma' News, il-President tal-MUBE, William Portelli, qal li kważi 95% tal-impjegati ipparteċipaw fl-azzjonijiet industrijali. Saħaq li l-Union se tkompli bl-azzjonijiet industrijali sa mal-bank jippreżenta proposti konkreti għan negozjati tal-ftehim kollettiv li skont l-MUBE kien hemm qbil dwaru sa minn Awwissu tas-sena l-oħra. Meta kkuntattjat minn News, l-HSBC ma tax kummenti dwar it-taħdidiet li għaddejjin, filwaqt li kellu risposta mħejjija li fiha sostna li l-bank huwa lest li jżomm kuntatt regolari mal-MUBE u mal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem li daħlet bħala medjatur. Filwaqt li sostna li l-bank dejjem baqa' miftuħ għan negozjar ta' soluzzjoni li bilanċjata u raġonevoli u fl-aqwa interessi tal-klijenti, tal-impjegati u tal-azzjonisti tiegħu. Sissa l-attentat ta' medjazzjoni bejn iż-żewġ partijiet mill-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem sfat fix-xejn. Fil-fatt fl-laqgħa tarti tlieta filgħaxija, il-ħaddiema tal-HSBC iddeċidew li l-istrajk se jissokta l-Erbgħa. Qabel ttieħdet id-deċiżjoni li jsir strajk, il-ħaddiema kienu mitluba jagħmlu 3 ijiem mingħajr ma jużaw il-mezzi ta' komunikazzjoni fuq il-post tax-xogħol u jumejn sit-in strike.